Intlab nagħmel dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea. U allura għaw qegħdin. Dik il-bandiera tal-Unjoni Ewropea. Ġifi hawnhekk xiġi, jien Jon Mallia ma nafx xejn fuq l-Unjoni Ewropea. Edda l-Parlament ġejt niskopri. Welcome to Segwuni. Għaqqat it-timur ħejni l-aeroplan fejn dawn is-sitta qudiemnet lussu li ma bħalu saqajja ma gawdew qatt. Imma jekk għall-aeroplan, l-ewwel Nikola, jien. U bħal dejjem il-ħidma sfiqa bdiet mill-bidunet. Il-landjana fi Brussell u tlaqna fi triqitna mingħajr ebda ntopp. Ejdi bemmek, pandu l-vleġeġ. Minnaw inti, għaddi l-ew. Le, iġi minnaw, iġi minnaw. U għak jgħadlek, le, laqqas minnaw. Welcome to Brussels. Għawek donnu l-univers għat jiprofa jnebbaħni l-affarijiet fi Brussell u maftit iktar komplikati mill-istajt nassumi. Lungi u long trans l-istess. Morna l-lukanda biex narmaw? Biex imbagħad tlaqna lejn il-binja tal-ewwel istituzzjoni li se nindagaw x'inhi u x'tagħmel, il-Kummissjoni Ewropea. U hemmhekk iltqajna ma' Colin Xikluna, Head of Cabinet, il-Chief of Staff ta' Ministru Malta. Sewa, għawek għanna kummissarju, mux ministri. Kull kummissarju għandu responsabilta, u aħna l-qasam tagħna huwa demokrazija u demografija. Malti minn taslima, għandi 57 sena, ili Brussels periodu mhux ħażin, dimtu kol mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin ta' Malta, u l-aħħar post li kelli kont ambasċatur ta' Malta Vienna. Dal-bib mhux se niftaħ. Dak il-bib awtomatikament. Inti hawnhekk fejn tgħix? Mhux bogħod minn hawnhekk, post pjuttost ċentrali jismu Ixel. Jekk tinsa li m'hemmx baħar, Ixel isu t-taslima ta' Brussels. Diversi restaurants, nis joħorġu hemm ħajja barra, avolja hawnhekk it-tempu mhuwiex bħal Malta naturalment. Għalkemm ħareġ għalina. Iva. Kif taħsala biex ikollok kariga bħalli? Memx regola. Kuġin li jirranġa. Le, għek ma jgħamux hekk l-affarijiet. L-ewwel xogħol li kelli kien bħala trainee. Meta kont student fl-Ambaxxata ta' Malta hawnhekk Brussels, meta konna għadna kif tfajna l-applikazzjoni biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Kumbat kont involut fin-negozjati, fit-tim li kienet jinnegozja l-adeżjoni ta' Malta. Meta kont student studejt il-liġi, jienu kont parti minn organizzazzjoni jisimha ELSA, European Law Students Association. Dak iż-żmien Malta ma kienx parti mill-Unjoni Ewropea. Kont nara l-sħabi ta' pajjiżi oħrajn jagħmlu l-Erasmus, iduru jagħmlu. Dejjem kelli din ix-xewqa li b'xi mod nikkontribwixxi li aħna jkollna l-istess opportunitajiet. L-Ewropa huwa l-iżgħar kontinent ġeografikament, però tant huwa rik, tant hemm diversità, tant hemm affarijiet differenti, tant hemm storja. Però fl-istess ħin hemm ħafna affarijiet li jaqduna wkoll. Waħda mill-bażijiet mill-missisien tal-Unjoni Ewropea hija sistema ekonomika li hija soċjali. Għandek is-swieq li jmexxu l-ekonomija tagħna liberali. Però fl-istess ħin għandna kuxjenza soċjali. Il-missjoni tiegħi huwa naħseb li nerġgħu nagħmlu jutar oħra jew hawnhekk ħajt u tija. Għadna ma dawn huwa kollegi tiegħi. Ġedaw l-uffiċċji xaw. It-tim tagħna. Il-Viċi President għandha dat-tim il-Kabinet, jiena il-head tiegħu u għandna qegħdin xi 20 ruħ, 22 ruħ. Jiġu kull wieħed minn dawn l-uffiċċju huwa xi ħadd li jaħdem għal dan il-Kabinet. Eżattament. Mela ġew noħdu passiġġjata l-imma issa. Il-Viċi President hija mill-Kroazja, għandna numru ta' kollegi li huma Kroati, però hemm nies ta' kull nazzjonalitax. Fil-fatt hemm regola li ma tistax kulħadd fit-tim ikun mill-istess pajjiż. Spissa naħdu mixja u l-bqgħu sejn fl-uffiċċju tiegħek il-kabinet huwa demokrazija u demografija. Kien abbinawhom flimkien datnej. Fil-fatt jagħmel ħafna sens, mhux biss għax it-tnejn huma dwar id-demos, imma anke minħabba l-fatt. Fakkarni poplu. Kulħadd qed jgħix iktar. Statistika waħda li sta nsemmilek tarbija li titwilet illum għandha 50-50 ċans illi tgħix sa 95 sena. Imma din hija xi ħaġa li dejjem kellna xewq għaliha li ngħixu iktar, però qed tippreżenta problemi oħrajn. Qed tippreżenta problema għaliex hija abbinata mal-fatt li qed ikollna inqas tfal. Jekk għandek inqas tfal, il-workforce tiegħek ħatonqos. U jekk tonqos il-workforce se jonqsu t-taxxi u allura l-flus għal kura tal-anzjani, pensjonijiet, eċetera, eċetera. Jaf allura tagħmel omrok taħdem għal pensjoni li ma teżistix. Komplejna.
l-ikbar kawża ta' brain drain fl-Ewropa mhijiex iċ-ċaqliq tan-nies, huwa l-fatt li għandna wisq nies qed jirtiraw kmieni. U jitraw kmieni mhux jiġifieri jieħdu l-early retirement ta' 50 sena ta' nies li ta' 63 sena jew ta' 65 sena li kieku għandhom l-opportunità jkomplu jaħdmu. Però skont il-liġi ma jistgħux. Imma din hija xi ħaġa li l-Unjoni Ewropea tidħol fiha jew hija xi ħaġa nazzjonali? Hija ħaġa nazzjonali, però l-impatt tagħha hija ħaġa li għandha effett fuq l-aġir tal-Unjoni Ewropea għaliex l-Unjoni Ewropea hija responsabbli pereżempju għall kompetittività tal-Ewropa, għall prosperità tal-Ewropa. Allura, jew ikollok in-nies jibqgħu jaħdmu iżjed. Jekk jixtiequ ħadd ma ħajimponi xejn. Diffiċli di biex issemmiha, ma l-immigrazzjoni hija importanti. Ġifieri jekk inħarsu li hija diffiċli li semmiha. Irridu nagħmlu distinzjoni bejn migrazzjoni legali u migrazzjoni illegali. Jidħlu eluf ta' nies fl-Unjoni Ewropea jaħdmu legalment. Malta jiġifieri jekk tmur l-isptar jew jekk tmur f'dar tal-kura tax-xjuħ, ħatara li l-maġġor parti ta' nies li jaħdmu hemmhekk mhumiex Maltin. U għandna bżonn li jkollna dak it-tip ta' nies, inkluż minħabba l-fatt illi n-nies qed jgħixu iktar. Allura iktar għandna bżonn ta' kura għall-anzjani. Dak ħafna nies li jiġu jaħdmu Malta fil-gaming u oqsma oħrajn. Ħafna minnhom li huma Ewropej allura għandhom id-dritt li jiċċaqalqu minn pajjiż għal ieħor. Però għandek ukoll nies li ġejjin minn barra l-Ewropa. U tajjeb illi jkollna dak il-possibilità illi jkollna talenti ġejjin minn band oħra wkoll. U għandna x-xogħol tagħna huwa r-rwol tagħna huwa mhux illi nimponu xi soluzzjoni fuq xi ħadd, imma illi nuru l-evidenza u abbaża dik l-evidenza ngħidu issa jekk tridu tistgħu tagħmlu hekk jew hekk jew hekk jew hekk. Naqbdu naqra l-proċess leġislattiv. Mela inti għandek il-President tal-Kummissjoni li taħt għandha hemm 3 viċi presidenti eżekuttivi u mbagħad għandek 5 viċi presidenti oħra. Il-Kummissarji għandek il-Kummissarji li huma 27 għax wieħed minn kull stat. Għax 27 jinkludu dawk it-8 illi huma il-Presidenti. President, Vice President, Executive Vice President, ġifi dawk jagħmlu 9 kollox, allura għandek 27 minus 19. Okay. Le, 18. 19 plus 8, 27. Naħseb din editjawa. Fil-kulleġġ la kummissarju għandek 27, ġifieri wieħed jew waħda minn kull stat. Il-Ġermaniża hija l-President Ursula von der Leyen, ġifieri m'hemmx Ġermaniż ieħor jew oħra. Dik moddejtix. Von der Leyen hija wkoll il-Kummissarju mill-Ġermanja. Barra minn hekk imbagħad għandek il-Parlament Ewropew li huwa elett direttament, ħajkonna l-elezzjonijiet f'Ġunju, illi għandu ir-rwol illi ħares lejn il-Kummissjoni fejn naħdem jien jivverifikaw li ċerti affarijiet qegħdin isiru kif suppost, però l-Parlament għandu rwol ukoll illi jilleġisla. Però fis-sistema Ewropea mhuwiex il-Parlament waħdu. Il-liġi tibdew għandhom. Għandek dak li seħ id-dritt tal-inizjattiva. F'ħafna pajjiżi dik id-dritt huwa l-Gvern jiddraftja abbozz ta' liġi qiegħda qudiem il-Parlament. Issa fl-Ewropa hija l-Kummissjoni li tagħmilha di. Kritika lejn dan il-proċess hija il-Kummissjoni hija msawra minn nies li mhumiex eletti. Fil-verità mhuwiex veru, il-kummissarji huma l-ewwel ħaġa appuntati mill-gvernijiet leġittimi tagħhom. Malta mdorrin il-Ministru jiġi elett il-Parlament. Franza għandek kważi il-Ministri kollha li qatt ma kontestaw elezzjoni f'ħajjithom. Il-kultura hija differenti. Li huwa interessanti wkoll li forsi tgħidli fuq xiex tistgħu tilleġislaw u fuq xiex ma tistgħux tilleġislaw. M'hemmx risposta qasira. Il-kriterju huwa x'hemm fit-trattat. U t-trattat huwa trattat firmat mill-pajjiżi kollha fejn il-pajjiżi ftehmu illi jagħtu il-poter lill-Unjoni Ewropea. Eżempju, l-edukazzjoni mhijiex kompetenza Ewropea, as such, għaliex kull pajjiż jixtieq illi kollu id-dritt illi jażel il-kurrikulum tiegħu. Fl-edukazzjoni l-Ewropa ma tidħolx. Ma tidħolx fil-kurrikulum, tidħol f'aspetti oħrajn għax imbagħad pereżempju waħda mill-iktar affarijiet li hija magħrufa li għall-Ewropa hija l-Erasmus, network ta' universitajiet fejn hemm recognition tal-istudju li tagħmel f'post biex tieħu degree band oħra. Mhijiex speċifika dwar x'qiegħed tistudja, hija pjuttost dwar il-mekkaniżmu tal-istudju iktar mill-tema jew il-sustanza. Kif taslu biex tiddeċiedu liema huma l-liġijiet li ħatibdew tiddiskutu? Il-Kunsill Ewropew li huwa il-Prim Ministri u l-Presidenti, il-leaders, bħalissa qegħdin jiddiskutu dak li jissejjaħ strategic agenda. Jiġifieri x'inhi l-viżjoni, x'inhuma l-prijoritajiet strateġiċi għal 5 snin li ġejjin. Dawk jiddeċiedu bejniethom dawn huma l-affarijiet l-iktar importanti. Ħajkun hemm affarijiet illi jinqalgħu mhux prevedibbli, pereżempju l-COVID, ma konniex naqbel ħajġi l-COVID, però
ikollok allura din il-viżjoni daw il-prioritajiet. Il-Parlament jieħu nota ta' dawn il-prioritajiet strateġiċi u waħda mill-ewwel affarijiet li jrid jagħmel dak il-Parlament il-ġdid huwa li jaħtar kummissjoni ġdida. Għax inti qabel għat li il-kummissarju mhumiex eletti. Però apparti li huma jieħdu leġittimità tagħhom mill-fatt li huma nominati minn gvern leġittimu, kull min huwa nominat irid imur quddiem il-Parlament. Għandu 3 sigħat ta' mistoqsijiet dwar x'inhuma l-intenzjonijiet, x'inhu l-passat, x'huwa track record tagħhom, x'inhuma l-kwalifiċi tagħhom biex ikunu kummissarju u fl-aħħar ta' dawk it-3 sigħat tittieħed deċiżjoni jekk dil-persuna hijiex tajba jew le għal dak. Ikun hemm nies li l-Parlament jiddeċidu sma' toċċalina. Iva, kull darba jkun hemm 2 jew anke 3. Meta jiġu maħtura l-Kummissjoni, pereżempju, din id-darba għandna daw it-3 viċi presidenti eżekuttivi illi jirrappreżentaw it-3 prioritajiet prinċipali li kienu għandek wieħed responsabbli għal Green Deal, ġifieri għat-tranzizzjoni ekoloġika, klimatika. Waħda li hija responsabbli għat-tranzizzjoni digitali, it-tielet wieħed huwa responsabbli għal dak li jsejjaħ ekonomija soċjali li taħdem għal poplu. Għandek ukoll oqsma oħrajn għax inti għandek imbagħad ir-rwol tal-Ewropa fid-dinja, ġifieri l-aspett estern. Hemm diversi prioritajiet. Daw it-tlieta li tinsemmilek huma ishom dak li huma overarching għax li huma oġġettivi li jinkludu fihom ħafna aspetti importanti. Issa ħaġa ġdida li introduċejna u din hija ħaġa li aħna responsabbli għaliha aħna fil-fatt. Noħolqu dak li jissejjaħ Citizens Panel. Nażlu 150 ruħ bix-xorti mill-Ewropa kollha, nies li mhumiex esperti fis-suġġett bħalissa għandna panel għaddej fuq l-effiċenza enerġetika. Ikollhom esperti għad-dispożizzjoni tagħhom, ikollhom temi għad-dispożizzjoni tagħhom u joħolqu sensiela ta' proposti li mbagħad aħna bħala Kummissjoni rridu nħarsu lejhom u nieħduhom into consideration meta nkun qegħdin niddraftjaw l-inizjattiva. Taslu għall-abbozz. Rrid noffrilkom skużani. Dik xaġa li nnotajna hawnhekk. Tipo aħna meta mmorru meeting Malta, l-ewwel nofsija kważas nagħmlu xejn. Tipo f'inizzija, għamlu l-kafè, issa għandna l-pannettone. Jiex kont se nagħmel. Flok il-Panadols kont nieħu l-pinnoli tal-ADHD u ma nafx kienet tkun il-konsegwenza tagħha. Il-proċess politiku jiġi kompletat, l-abbozz imur għand il-kulleġġ tal-Kummissarji. Il-Kummissjoni mbagħad tgħaddi din il-proposta lil dawk li jissejħu il-ko-leġislaturi. Għaliex fl-Unjoni Ewropea mhux għandek leġislatur wieħed għandek 2. Li mhijiex ħaġa barra minn normali laqqas għax aħna Malta again imdorrijin parlament wieħed. Kważi fil-pajjiżi l-oħrajn kollha għandek mill-inqas 2 x'għandek il-Parlament u għandek is-Senat pereżempju. U hawnhekk għandna sistema simili għaliex għandek il-Parlament Ewropew u mbagħad għandek il-Kunsill fejn għandek 27 pajjiż, 27 gvern rappreżentat. Il-Kunsill iħares lejn l-abbozz, il-proposta u jifforma pożizzjoni. Mill-Kummissjoni mmur il-Kunsill mhux il-Parlament imur. Immur għand it-2. F'daqqa? F'daqqa, għaliex huma ko-leġislaturi. Sejt il-min kont qed immeri dal-għodu. Allura, il-Kummissjoni tgħaddi din il-proposta lill-Kunsill u lill-Parlament simultanjament. Il-Kunsill u l-Parlament jibdew jiddiskutu bejniethom biex jkollhom pożizzjoni, x'inhi l-pożizzjoni li ħadottaw fuq dan il-proposta. Allora, mbagħad il-Kunsill jifforma l-pożizzjoni tiegħu. Il-Parlament ikun qed jagħmel l-istess ħaġa. Mbagħad jiġi trilogu, dialogu bejn 2, trialogu bejn 3, u 3 huma il-Kummissjoni, il-Parlament u l-Kunsill. Ġieli kont parteċipi f'daw Osservajt li ma direttament le. U ma xiftit ostili. L-idea ta' kulħadd hija li nsibu soluzzjoni. F'dil parti jien ukoll intħallna f'ħafna aktar dettalji dwar x'tagħmel u x'ma tagħmilx il-Kummissjoni u l-Unjoni, però iddeċidejt li għalissa ma' Colin se nieqaf hawnhekk. Però mhux mingħajr it-tislijiet. Il-ġenituri tiegħi nispera li jaraw dan il-programm, oħti, l-sijiet, il-qrabat, il-familja kollha, ħbieb, kull min jaf. Tlaqna mill-binja tal-Kommissjoni għal Place de Luxembourg. Fejn nieħdu kafe ma' membru ieħor tad-diaspora Maltija li taħdem fi Brussell, dan huwa Edward, hemm ikollek għext il-fgura, għext l-imsida. Ġenituri tnejn il-belt, allura kont ninżel ħafna l-belt, kelli ħafna ħabieb li jgħixu l-belt ukoll. Li nanna kellha ħanut, allura kont inkun ħafna. Kellha ħanut żgħir, ħabed għexri affarijiet hekk. Fejn toqgħod issawwel? Se noqgħod il-barra minn Brussell, ma noqgħodx fi Brussell innifisha. Villaġġ żgħir x'ismu? Jismu Huilark. Kif noħroġ mid-dar naqsam it-triq niġi ġo foresta waħda mill-ikbar fl-Ewropa. Żammek hawn 15-il sena? Tgħix ħajja tajba għandi it-tfal kibru għaw. Mhux is-soltu kun da sejt nazzi. Le. Il-kariga tiegħek għajdilna x'in il-kariga tiegħek. Mela jien għamilt ħafna affarijiet fil-Kommissjoni ma dejjem fil-komunikazzjoni u llum qiegħed fid-DG jgħidu DG Sante.
Mela, Edward għadu kif semma il-kelma DGs. Dawn huma numru ta' dipartimenti li kull kummissarju jiġbor taħtu biex jikkontribwixxu lejn il-missjoni ġenerali tiegħu jew tagħha. Immaġina ferrovija twila bil-kummissarju bħala x-xufier u l-vaguni bħala dawn id-DGs. Bej wieħed u ieħor. Wejza 10 sekondi rewind jekk jogħġbok. Għamilt ħafna affarijiet fil-Kommissjoni ma dejjem fil-komunikazzjoni u l-lum qiegħed fid-DG għajdu DG Sante, id-DG li jħossib is-saħħa u l-food safety. Di fil-fatt hija xi ħaġa li tinkwitani. Imma mbagħad nibda nimmaġna li hija vasta li nibda ngħid aħjar ma naħsibx. Nibda biex forsi nserraħlek rasek ngħidlek li r-reġjun tal-Ewropa għandu l-aqwa standards fejn jidħol is-sigurtà fl-ikel. Imkien fid-dinja ma jaslu viċin tal-standards tagħna. L-iktar ħaġa naħseb li hija x'ismu hija dak li ngħidulhom residues fl-ikel. Ġifieri inti tuża l-pestiċida meta tagħmel il-proċess fil-fabbriki, ikollok dak li jgħidulhom residues. Ġifieri inti jkollok affarijiet li jibqgħu fuq l-ikel. L-standards tal-Unjoni Ewropea huma l-iktar strict fid-dinja. U anke l-mod kif inħarsu lejn l-ikel fl-Ewropa, l-ikel l-Ewropej jħobbu ħafna l-ikel, ġifieri jekk titkellem Taljan. Ma Taljan l-ewwel ħaġa li tkellimlek fuqha ġeneralment huwa l-ikel. It's part of our culture. Pereżempju fl-Amerika, meta inti tikol tiġieġa, dik it-tiġieġa ġeneralment ma jagħtux każ kif titrabba, u mbagħad qabel ma tmur għand il-konsumatur, it huwa wash ġeneralment bil-klorin, dik fl-Ewropa ma teżistix. Il-growth hormones ma natux lill-annimali. Imma di tagħmilna inqas kompetittivi nimmaġna mbagħad għax jiswa iktar biex tagħmel l-affarijiet. Elementi però bil-kontra biex inti tista' ġib prezz aħjar. Il-ħxejjex u l-laħmijiet li jiġu minn barra l-kontinent. Daw li semmejtlek l-MRLs, dawk japplika il-maximum residue level. Ġej minn fejn ġej, once li jidħlu fis-suq Ewropew. I'll have the cappuccino. In the meantime, can we have an appreciation pan for Jael, please? No, please. Li qed tilqalna wkoll ix-xemx. Konet ngħidu min importa għal ġol l-Unjoni. Irid isegwi l-istess rekord. L-Ewropa kif tiżgura illi mhux qed jiżgiċċaw il-containers li ma josservawx daw l-MLRs. Kull pajjiż huwa responsabbli minnu, kull pajjiż jagħmel iċ-checks tiegħu u daw isiru mal-Ewropa kollha, kemm f'Malta, kemm Litwanja, ġifieri għandek checks li huma għaddejjin il-ħin kollu. U kull sena joħroġ rapport. U dar rapport juri li l-livell huwa baxx immens, ġifieri l-kwalità hija għolja ħafna. Min jiddeterminhom daw l-MLRs? L-EFSA hija l-European Food and Safety Agency. It's a scientific agency qiegħda Parma, l-Italja. U ħin kollu tiġi mġedda nimmaġna. Ġeneralment meta tapprova xi ħaġa, meta tapprova sustanzi għal perjodu għax anke ġifieri mhux qed tapprova għal dejjem. Il-biża taf tkun illi l-EFSA tiġi influenzata. Dik dejjem il-biża kemm issir fil-prattika. Kważi xejn għax mingħajr ma jridu n-nies jaħsbu ħażin fiha, tipprova tagħmel minn kollox dejjem iktar trasparenti kemm jista' jkun very transparent. Dal-aħħar rajna wkoll ħafna protesti insomma tal-bdiewa fejn kienu hawnhekk kienu. Hawnhekk fil-plas kont preżenti għalihom fis-sens ma kontx ma rridx kont qed bil-ħarħet għandi Għalx xkun qed jipprotestaw daw. Ħafna mir-rabja li kellhom lejn l-Unjoni Ewropea ġejja mill-fatt li l-standards huma għolin, standards ta' animal welfare biex inti tejjeb l-standards tiegħek at the cost. Qed jaraw li l-ispiża ma jfilħwix iktar. Waħda mill-affarijiet kienet fuq di tal-pestiċidi li hu proponiet regoli ġodda u daw they became very polarized. L-ekonomija kif marret minħabba tal-Ukrajna. Fil-fatt l-Unjoni Ewropea, l-Kummissjoni Ewropea irtirata dil-proposta. U ma xiex kienet isejfu biex l-Unjoni tgħin biex l-standards jitbaxxew. Il-protesta ma kienx fuq di biss, kienet l-iktar fuq il-mod kif jitqasmu l-flus tal-Unjoni Ewropea. Hemm ħafna affarijiet. Taħseb li se tagħmel l-Unjoni biex tikkomunika aħjar ma' dawn il-bdiewa biex ma naslux sa fuġġieġa fil-Plas tal-Lussemburg. Fimni, mal-bdiewa throughout the years dejjem kellek il-bdiewa ġew hawnhekk u għamlu dat tip ta' protesti, ġifieri mhux ħaġa li qed naraw għallum. Kien hemm xi ħaġa taħseb li ma spjegax sew l-Unjoni u. With hindsight tista' tgħid ħafna affarijiet. Imma ħadd ma kienet jistenna meta saret il-proposta kif jiżvoltaw l-affarijiet. Aħna nippruvaw nifhmu wkoll il-proċess leġislattiv. U aħna nippruvaw nifhmu speċa kif taħdem biex tissawwar liġi. Fimna s'issa il-Kummissjoni tipproponi tgħaddi l-abbozz tagħha lill-Kunsill u l-Parlament mbagħad ikun hemm dan il-perjodu ta' dialogu bejniethom u mbagħad ikollok it-trialog u mbagħad minn hemmhekk fl-aħħar naslu biex ikollna liġi. Tibda ħafna qabel fil-verità biex tasal għall-abbozz tal-proposta hemm 3 snin xogħol.
pereżempju riċentement daw l-aħħar sentej, anka kien hemm dak li qed jgħidulhom citizens dialogue, ġifieri. Fuq dik smajna, jkun hemm 150 ruħ li jiġu magħżula bix-xorti. U l-ewwel waħda kienet fuq tagħna tal-food waste. Bażikament ħarġu 21 rakkomandazzjoni minn din il-proposta. Il-proposta bħalissa tiġi diskussa u waslet kważi fl-aħħar. Fuq livell tiġi diskussa fit-trialog fl-aħħar fażi tagħha. Ġifieri u dal-waqt tiġi li jkollna legally binding benchmarks ta' kemm il-pajjiżi jridu jaraw li ma jinħelix ikel. Il-ħin kienet jafas, però qabel tlaq trid tinsaqsi lil Edward il-ġurnata tiegħu fiex kienet tikkonsisti. Nikbu l-press release, nagħmlu fact sheets, nagħmlu video, nagħmlu nitilfu social media, nispjegaw x'inhi. Dan barban l-aħjar liġi hija dik li dejjem maħduma mal-stakeholder. U fl-aħħar mill-aħħar tispjega x'inhi tagħmel il-Kummissjoni Ewropea. Le, u jiena nimmaġina kien pereżempju tagħmel xi fuq il-media u qed jiġi abbozzat. Jiena nkun nixtieq nkun naf anke biex nista' nkellem il-membru parlamentari. Jiena nippreferi li di ma tgħaddix jekk jkun hemmhekk hekk tajjeb li aħna nkunu informati. U l-ħin ma Edward allura intemm, però qabel ma nitilqu. Kollox minn ħati għandek xi tislijiet. Għandi ħbieb u għandi familja li qiegħda Malta, ġifieri sal-milhom kollha l-ħbieb li għandi hemmhekk. Ringrazzjak tal-ħin tiegħek. Ħadd iġġiet nafek. Mela fuq il-Kummissjoni għalissa daqshekk. Tlaqna issa sal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Kunsill huwa l-istituzzjoni fejn il-Ministri ta' kull stat membru jiltgħu biex isibu it-triq li jixtiequ lin-nazzjonijiet tagħhom iterqu flimkien. U ta' dan sejtina spjega Tgħidri mifsud? Il-band ta' Żożitek, mużika ta' Żożitek, il-Metallika. Ma nidirxu. Qatt ma kelli xaret. Xeħta kellek, tista' tibgħatilna ritratt. Le. Iktar rotta tal-karozza tal-linja li qaqbad. 29. Mill-belt u kienet toħodna iż-żejtun imma kienet actually daħlek sassa l-Girgor. U tibqa' niżla r-ramla. Int trabbejt fiż-żejtun. Ovvjament differenti ħafna minn Brussell. Onestament l-ikbar differenza li rajt huwa l-taħlita ta' kultura ta' nies li hawnhekk. Mhux ġast Maltin, aw nies minn mhux ġast minn 27 pajjiż membru imma beyond għandek ħafna organizzazzjoni internazzjonali li kollha jingħaqdu u b'xi mod jew ieħor jaħdmu flimkien. Dik għalija kienet l-ikbar talima, l-ikbar esperjenza u l-isbaħ esperjenza li kelli ġejt naħdem hawn. L-iktar ħaġa li seduċietek biex tkun parti minn dal-proġett huwa li inti parti minn din il-missjoni enormi. Hija livell fejn qed tagħmel impatt mhux ġast livell nazzjonali, imma impatt livell Ewropew li fl-istessin qed tagħti d-dimensjoni l-identità tal-kultura li jiena Malti u l-fema Maltija f'dan livell. Mhux għax jiena qiegħed hawnhekk bħala Malti, qiegħed hawnhekk uffiċjal Ewropew, però trabbejt Malta għandi dik il-mentalità l-kultura Maltija. Il-Konsill huwa istituzzjoni fejn għandek l-27 stat membru fejn jiġi rappreżentat il-gvern tiegħu. Issa għandek il-Konsill huwa għamul bażikament minn ministri fejn huma fl-aħħar jivvotaw l-liġi biex tgħaddi. Issa hemmhekk għandek livelli ta' diskussjoni tibda mill-grupp ta' ħidma li huwa fejn il-workhorse tista' tgħidlu fejn il-proposti tal-Kommissjoni jiġu eżaminati fid-dettall. Rappreżentaw il-gvern, il-stati membri, il-gvern jiġi hawnhekk. Inti parti minn dawn il-working groups qiegħed jiġifieri. Jiena ir-rol tiegħi huwa li nassist il-President. Il-President tal-Kummissjoni. No, il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Mela. Ma tliet presidenti hawn. Il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea jaħdem għabbażi ta' rotating presidency. Kull pajjiż Malta kellha l-presidenza fil-2017. Tista' tina eżempju ta' ħaġa li taħseb tajjeb il-Maltin ikun jafu. Isma' jiena qed fuq din il-ħaġa u għamiltilkom ħajjitkom daqsxejn aħjar. All right, il-regolament fuq reklamar politiku. Bħalma taf huwa veru suġġett kurrenti bil-elezzjoni tal-Parlament Ewropej risqin fejn bażikament niggarantixxu li ċ-ċittadin ħajkun jaf meta jirċievi fuq Facebook, pereżempju, jititlaqlu pop-up advert politiku. Issa bil-liġi ħajkollhom juru li dan huwa reklam politiku. Min sponsorjaħu minn hemm wara. L-importanti huwa li jekk dan attur politiku qed jħallas biex jagħmel reklam u tarċivi inti għandek dritt tkun taf li dan huwa reklam politiku u min qed iħallas għalih. Biex inti il-messaġġ li qed taqra tkun taf min qed jibatulek. L-element ieħor tar-regolament huwa li jipproteġi lilek mill-użu tal-data privata tiegħek. Meta tirreġistra fuq dawn l-online platforms tagħti ħafna dettalji tiegħek through the use tal-platform għan nispjega ħelek bl-Ingliż din għax they can infer
certain sensitive data, Jistgħu your jiddeterminaw- political beliefs, your religious beliefs, Xi your preferi gender, everything, okay? U hemm issa regolamenti stretti fejn they cannot do that aktar. Mill-qoddim ma jistgħux jużaw sensitive data għal fini ta' reklamar politiku. Il-data l-oħra tista' tintuża biss jekk int tagħti il-konsens tiegħek u ġabor direttament minn għandek, mhux minn għand il-meta. Għalfejn il-Malti, hekk isu għalina l-Ewropa statisti kważi. Hemm wis livelli kultant bejn iċ-ċittadin u l-Ewropa direttament biex iħossu li imma hemm ħafna affarijiet ta' kuljum li qasbis jindunaw li ma regolati, il-labeling li hemm fuq l-ikel u għalfejn qed tirċievi nutritional score, il-toys li nixtru l-tfal. Dak hemm ħafna standards warahom li huma kollha regolati mill-EU x'jista' jikkontjenu kimika li aħna naħduhom for granted. Hemm din il-kritika li l-proċess leġislattiv jieħu ħafna ħin, però kemm hawn nies li għandhom għanijiet u perspettivi u sfondi kulturali u kollha tippruvaw jikkonverġu biex fl-aħħar mill-aħħar jieħdu passi ieħor flimkien. Daw il-konsiderazzjonijiet kollha biex daw kumbat titfaħħom fliġi huwa proċess la dubju diffiċli. Komplikat. Ġejkun frustranti? ħafna, dejjem. Kont tixtieq tagħmel ċertu progress imma taf li hemm argumenti oħra li huma validi ta' kemm huma l-argumenti ta' ħadd ieħor u l-frustranti tissib kompromess. F'liema punt iddeċiedu, isma' da tajjeb biżżejjed biex nadduh il-konsill. Tara li wasalt f'punt fejn dak il-livell ma tistax tagħmel aktar progress l-issues li baqalek huma politiċi wisq biex taqbel fuqhom jew tiddiskutihom dak il-livell. Ħadd titla' l-livell li jmiss. U min jieħodha dik id-deċiżjoni? Il-Presidenza. Working group, permanent representatives kull pajjiż. Umbat council huma ministri. Ma dak huwa sellun. Working group l-ambaxxaturi ta' kull pajjiż li tagħna qegħdin dar Malta jekk qed nifhem sewwa. Umbat minn hemmhekk li jaqblu bejniethom il-permanent representatives ta' kull pajjiż u mbagħad titla' għand il-kunsill. Issa hekk ikun abbozz fuq l-ambjent ħajkunu l-Ministri tal-Ambjent. Jekk hija edukazzjoni u tibqa' ma dejjem istituzzjoni waħda. U qabel ma npar problem, it-talba obbligatorja. Ejja, għandek xi tislijiet partikolari? Tiena tislija ejja. Il-familja l-ommi u l-Mirjam u l-ħija Mark. X'jagħmel Mark? Ok, erġa' saqsin id-domanda. X'jagħmel Hook Mark? Jaħdem l-isptar. U mill-Kunsill irħejni lej il-Parlament Ewropew. Fil-Parlament 27 pajjiż Ewropew imħadna fl-Unjoni huma rappreżentati minn 705 membri, il-koll eletti direttament mill-popli tagħhom. U biex itina aktar dettalji dwar il-Parlament, iltqajna mal-eks kuratur tal-Mużew tal-Parlament li l-mami semmietu Kurt Buttigieg mill-Ħamru, border ma' Santa Venera biex inkunu ġusti. L-iktar ħaġa li kienet importanti f'Żożiti kien il-ġnien li kien hemm vera ribtana Romeo Romano, naħseb ħafna nies jafu qiegħed Santa Venera. Ma jkollok l-ewwel tfajla tmur hemm, tilab fil-skateboard ta' għal-wiċċek tmur hemm. Kellek kirba kbira biex titlaq minn Malta. Xtaqt niftaħ il-portier u narġa' ħaġa differenti. Kont qed infittex u kombinazzjoni sibt xogħol il-Lussemburgu, kienu qed ifittxu arreja tal-provi dak iż-żmien, spiċċajt hawnhekk kważi 20 sena ilu ġifieri. Fi Brussell. Meta mmuvjajt minn hemm għal hawn, għażilt post li kien jidher vera simili għal Ħamrun. Ġifieri Barriera de San Gil għal min għandu Street View. Arawh għax kien ifakkarni ħafna fil-Ħamrun. Hawnhekk it-tielet solar, nerve center hawnhekk tal-uffiċini tal-Parlament ta' kollox jiena qatt hawnhekk. Il-Mikes. Diżorjentat, hemmhekk ma morok kif. Hawnhekk dal-Vox Box, hawnhekk fejn isiru ċertu intervisti, broadcast, ġifieri hawn setup kif qed hemm studio. U min jużah dak? Ġeneralment MPs, ġurnalisti, nies interni ġifieri kont jagħmlu programm. Wara l-wejża fil-fatt hemmhekk hemm ishom il-letterboxes tal-pajjiżi kollha, ġifieri dawn l-MPs kollha kemm huma. Ġifieri jekk jiena nimposta tra lill-MP ex Malti, tasal il-Parlament u mbagħad mill-Parlament. Mill-Parlament iqasmu hawnhekk. Jkun xogħol jitfaħħilu fuq dal-kaxxi. Eżatt. Din hija l-kaxxa postali ta' Malta li hija ringiela waħda fil-verità. Hawnhekk hawn bosta stazzjonijiet daw fejn jkunu hemm l-MPs pereżempju jagħmlu videos il-kostituenti, jippreparaw materjal. Jiena naran, ma nafx, hawn naqa' riġidità li.
Ma naħseb. Naħseb l-raġa nistgħu nbidlu. Naqra rhinoplasty and we're good to go. Dawek, dawn mal-presidenti kollha li kien hawn tal-Parlament Ewropew, dina skultura ta' artist Belġan jisema Confluence li turi li minkejja li hija maquda l-Ewropa qiegħda kullimkien u l-branches tagħha jorġu kullimkien. Waħda mill-iktar affarijiet li tintuża ġifieri jkun hawn xi ħadd naqra ta' ċajta jagħti daqtej u jara malajr kemm jaslu security. Jiġu għaw u għodu jtuk xamata bil-klim. Li għatma milta jien personalment, għandi ħajra kbira. Nisfidak tamela? Le, għax pittost nibza xol tijek. Għawek warajna issa u l-emiċiklu, il-hemicycle. Ma spiega li waħda, jow fakkarni, jista kun diġaħat li. Il-hemicycle għawek, l-imparti tal-proċedura leġislativa jisi. Laqat, kbar, u anka sessjonijiet jgħidulhom mini plenary sessions. Ġifiri kif nafu l-sessjonijiet plenari, il-kbar ngħidulhom hekk isiru s-sede ta' Strasburgu. Saru ħafna movimenti minn MPs biex forsi di biċċa xogħol tinqata' tas-sede u kien hemm sede unika, kun iktar ċentralizzata. Għalfej, x'inhi r-raġuni, għalfej, dak imsakkar jkun. Prova, napprezzaw. Għawek għana iżu xirib ta' mini area kummerċjali li għanda l-kwalità ta' użu. Di ta' għawek għaw kollox. Għaw banek, hairdresser, kollox. Ġifiri l-ideja kienet meta għamluwa, l-assistenti kienu għat jaddu ħafna ħinaw, per eżempju, assistenti li specialment ikollhom xogħol li tagħhom ikollu x'jaqsam ma' delegazzjoni barra l-Ewropa. Washington ikun ħin differenti, allura għat jaħdem. Allura għek kien ikollok, almenu jekk ma jistax jewikla jista' jew biċċa ċikkolata. Miftejn mal-lejl. Ma jibqgħux mal-lejl, imma fil-verità dejjem xaħsib xi ħaġa miftuħa jekk li ħassib vending machine, ġifieri b'xi mod titrejjaq. Hemm lust. Hemm waħda hemm. Għandi bżonn adult. Spiegħana l-kantin. Da hard case bażikament li jkun fih. Jgħidulu kantin għax bil-Franċiż hekk, fil-fatt nista' ma jistax ħaġa tal-gwerra kantin. U fil-fatt kif qed taraw jitfgħu dokumenti fiha u jumej qabel ma jitilqu għas-sessjoni plenarja ta' Strasburgu jgħaddu is-service de management jgħidulhom ġifieri l-movers jiġbruhom kollha, jitfgħuhom fuq truck u joħduhom hemmhekk. U mbagħad iqasmuhom quddiem l-uffiċini n-naħa l-oħra u kienu għamlulna premessa biex ma nitfgħux ikel u xorb għax kien hawn min qed jgħid issa naħsiblu għax snack li nħobb jien. Kun qiegħed bissik tħalli hemmhekk ġimagħtej. U Alla sabu. Alla sabu. Imma l-Parlament Ewropew mhuwiex biss bbażat fi Brussell imma huwa maqsum fi 3 postijiet. Biex jispjegali aktar dwar dan, Kurt ħadni sal-Parlamentarium li huwa il-Mużew dwar il-Parlament Ewropew. Hija wirja multimedjali ħafna, informattiva ħafna u anka pjuttost divertenti. Issa l-idea hi li l-Parlament Ewropew billi jirrappreżenta ħafna nies, ħafna popli ma jkunx maqsum fuq post wieħed, għandu s-sit principali li għaddi ta' Strasburg fej jisiru il-sessjonijiet plenarji, fej jisu jingħaqad dak kollu li ġi diskuss. Ix-xogħol kollu li għamlu, il-xogħol kollu li għamlu fil-kostituenzi tagħhom, ix-xogħol kollu li għamlu b'nadi oħra, jaqduh flimkien u jiddiskutu hemmhekk. Hawnhekk qed naraw il-binja fejdin, kif qed taraw Parlament ta' Brussell, ġifieri aħna tħallna minn hawn, konna hawnhekk dil-pjazza isa u dak l-istazzjon l-antik. Aħna din f'dil binja ta' hawnhekk, Parlamentarium, u daw din uffiċini pratikament. Ta' fejn isir ħafna mix-xogħol fi Brussell. Daw huma l-binjiet tal-Parlament Ewropew fil-Lussemburgu. Hawnhekk isir l-iktar xogħol amministrattiv. Din hija parti mill-Parlament. Eżatt, għall-back office tista' tgħid. Dan it-torri u dan it-torri tagħmel żmien traduttur. Pereżempju, palissa qed nolqot il-Maltin, għax il-Maltin qegħdin is-sular ta' fuq net. Dajsu nistgħu ngħidulu hekk tunnel storiku, ġifieri hawnhekk tasal għal punt għalfejn ħolqot l-Unjoni Ewropea. Qabel fl-Ewropa kien hemm ħafna konflitti, nafuhom mhux ngħid xejn speċjali u ġdid. U l-ħolma Ewropea kienet illi ħanaqilbu minn sistema ta' konflitt għal sistema ta' kollaborazzjoni. Inti tara qisu dal-crescendo ġej, u mbagħad naslu t-tieni gwerra dinjija, 60 miljun ruħ mejta, ħaresna madwarna u ddeċidejna isma' mhix sostenibbli din l-affari. Dan huwa l-Parlamentu qed nassumi. Ma jekk qed nifhem sew daw il-kuluri jirrappreżentaw partiti mhux nazzjonijiet. Dal-hemicycle jissejjaħ. Joqogħdu skont l-affiljazzjoni politika tagħhom. Il-Kummissjoni, il-Kunsill, għaw il-partiti differenti u dawk jgħidulhom non-inscrit, ġifieri mhuma mal-ebda partiti, ġifieri daw indipendenti għal rashom kompletament. Il-fatt li qed nippruvaw daw il-kulturi koll li l-istorja tagħhom hija fil-verità dejjem jitqatlu bejniethom. U aħna nippruvaw insibu mezz
illi mhux tal-li nikkollaboraw u li s'issa ħadmet, għax mhux tal-li kellna l-paċi, tal-li kellna ħafna prosperità. Ma nistax ikollok esperiment iktar ambizzjuż minn hekk li taqqad kontinent sħiħ tal-pajjiżi kollha. Tant għandek variables, tant għandek moving parts. Li għalija miraklu li pa jaħdem. Taf tara daw il-film tal-futur ħafna fej id-dinja ikollha l-kunsil tagħha u kulħadd immiġbur. Biex il-fatt li dal-esperiment bejn dawn il-kulturi kompletament differenti, mhux tal-li qed ikkoeżistu ma tal-li tisibu mezz li kollhom il-prosperità u l-paċi daw l-affarijiet kollha fiċċew. Huwa esperiment diffiċli u mhux perfett, żgur. Però l-fatt qed jirnexxilna fuq din l-iskala kważi ġalek tibda tajt din taħdem fuq l-iskala dinija. Intemmet iż-żjara tagħna fil-Parlament ukoll u magħha l-ewwel jum fi Brussell. Ħattini naqra risposti ħadd ispjegali ftit affarijiet Alexia. Għada se niltaqgħu ma' iżjed Maltin li jaħdmu fl-Unjoni biex nissoktaw bit-tarif. Il-bieraħ dak Colin fih sebba sulari. Għal insaqsik minnu spillo. We're shooting a documentary. Why does Malta look like Beirut now? Ask him that. Tistax imwieġeb xaħġa għaldi. Founding Fathers tal-Unjoni. Li famużament qal. Tamillu xek. Bidus l-li, betu bidus. Il-tajna mal-Kevin Costner tal-Kommissjoni. Jien Jon Mallia u nista' ngħid li naf ħarir iktar dwar l-Unjoni milli kon naf meta stembaħt. Nittama li intu kull.